Il-Craft Village ta' taqali li jinsab telqa kbira sejku qed jiġi rinnovat u mibdul fil-laġġ tal-artiġjanat. Dan fi proġett li b'investiment ta' 10 miljuni l-intrapriżi żgħar li jemm riproduċu l-artiġjanat Malti se jkunu mejjuna biex ikabru, filwaqt li l-villaġġ issa se jkun attrezzat b'ċentru għall-preżentazzjonijiet u klassijiet ta' tagħlim fuq ix-xogħol Malti u ċentru tinterpretazzjoni li jkompli jfakkar l-istorja tal-villaġġ li kellu sehem importanti fi żmien it-Tieni Gwerra Dinjija. Dan fil-waqt li l-villaġġ se jkun attrezzat għal aktar parkeġġ u toroq u dwal ġodda. Tkellimna mal-kap eżekuttiv tal-Parks Industrijali Maltin, Karla Zoppardi, li qalilna x'inhu l-pjan biex wara li jsir ix-xogħol ta' rinnovazzjoni, il-villaġġ isir destinazzjoni naturali għall-bosta. Il-villaġġ ma jibqax dak il-villaġġ li qed naraw illum, huma sensiela ta' workshops u ħwienet, imma li noħolqu networking fejn ikun villaġġ ħaj, fejn nistgħu noħolqu calendar events li ovvjament matul is-sena mhux season il-biss, ikun hemm prattikament temi differenti għaddejjin li jattiraw in-nies lokali wkoll. One News tkellem ma' dawk li operaw mit-taqali Crafts Village u qasmu magħna l-ferħ li fl-aħħar il-wiegħda li kienu qataw qalbhom minnha fl-aħħar sesseħ. Illum saru jiġu nies mill-cruise liners. Kif jgħaddu minn fuq l-open top bus, laqqas kienu jindejn jew ruhom jifqu għax il-post tant kien fi stat ta' abbandun li meta tkun fuq il-bus fuq tara dak l-abbandun laqqas tindenja ruħek tieqaf. Allura issa bl-upgrade li ħanamlu xi ħaġa li nistgħu nattiraw iktar in-nies. Li nibdew ħalli konna post ikbar fejn naħdmu nkun nistgħu anke nkabbru l-business tagħna, nġibu makinarju ġodda u nkunu nistgħu nagħmlu affarijiet iktar. Għana għadmu bil-ġebla, kun istamlu affarijiet diversi iktar mill-li namlu l-lum il-ġurnata. Il-Ministru Chris Cardona saħaq li l-pjan huwa li dan il-proġett ikompli jressa iktar talent Malti f'pajjiżna u fil-waqt li jiżdiedu l-impjiegi l-artiġjanat ma jintilifx. Huwa saħaq li dan huwa proġett li se jibbenefika minnu kulħadd. Dan għaliex fil-waqt li se jkompli jressa t-turisti lej pajjiżna se jkompli jżid l-impjieg u se jagħti post lill-familji Maltin fejn flimkien jistgħu jieħdu gostu jitgħallmu. Cardona qal li fil-qofol ta' dan il-proġett hemm in-negozjanti u l-ħaddiema tal-artiġjanat li issa jistgħu jkabbru n-negozji tal-familja tagħhom fil-waqt li nataw aktar jed fuq il-post li jużaw biex jaħdmu hekk kif issa nataw ċens ta' 25 sena fuq il-post li jaħdmu minnu. Tliet snin ilu bdejna nippjanifikaw flimkien mal-periti dan il-proġett biex ikolna l-infrastruttura, id-daw li landscaping in place, bdejna wkoll ninnegozjaw u nitkellmu ma' dawk li operaw fil-taqali Crafts Village biex kulħadd ikollu serħan tal-moħħ fit-titolu tiegħu tal-proprjetà kif ukoll ikollu idea ta' x'qegħdin nagħmlu aħna u applikajna l-Unjoni Ewropea sakemm sabiex ikollna fondi biex nagħmlu l-infrastruttura.